Mill-2014 l-hawn l-ammont ta' studenti li attendew skola sajf kompla jiżdied ta' kull sena tant li fl-aħħar xhur kienu 11,500 student li attendew skola sajf. Dan fi 63 ċentru miftuħa madwar Malta u Għawdex. Il-kap eżekuttiv tal-Fondazzjoni għas-Servizzi Edukattivi Elizabeth Pisani spjegat li l-iktar ċentri popolari kienu dawk li joffru sigħat estiżi. Kellna żieda fuq is-sena 2014 u s-sena l-oħra din is-sena stabilxejna jsurata ta' 11,500 tifel u tifla sew is-sena l-oħra sew din is-sena. Ir-rispons ikun dejjem wieħed tajjeb ħafna l-attivitajiet li noffru. Aħna noffru attivitajiet għal tfal minn 3 snin il qudiem. U s-sabiħ tiegħu il-programm huwa li tfal mbagħad jagħtu l-ħajja l-materjal kollu nkunu ppreparajna għalihom ukoll. Għalkemm jibqgħu miftuħa sal-5:30 hemm każijiet fejn ikun hemm aġġustamenti fil-ħinijiet skont il-bżonnijiet tal-familja. Biex sena oħra ta' skola sajf tkun suċċess, il-Gvern investa ma' 2,300,000 euro. Investiment qawwi li kif spjegat Pisani kien essenzjali biex it-tfal ikollhom programm varjat edukattiv li jżommhom medija tul ix-xhur tas-sajf. L-investiment ikun primarjament fil-impjegati li jkun hemm jaħdmu fil-programm ta' skola sajf, huwa programm estensiv ħafna li jinvolvi ħafna nies differenti li jaħdmu fosthom koordinaturi, play workers, child support workers u l-rwol tagħhom u l-impenn tagħhom ikun ovvjament li t-tfal ikunu imħarsa waqt il-ħin li jkunu qegħdin magħna u li wkoll nilħu l-bżonnijiet ta' tfal differenti li jkunu qed jattendu fil-programmi tagħna. Fuq kollox kienet sena oħra impenjattiva għal skola sajf fejn iddominat tema ewlenija, dik li fid-diversità wieħed għandu jirrispetta lil xulxin.